Kull basket ikel li jitqassam ikun fih madwar 20 euro f'ikel bħal spagetti, gallettini u affarijiet oħra. Father Xavier Grima li jmexxi dan il-programm jgħidilna li għal ħafna nies dal-basket ta' ikel huwa importanti ħafna. Meta jkollok persuni li għaddejjem sitwazzjoni ta' mart, sitwazzjonijiet anka ta' faqar, jew sitwazzjonijiet anka ta' diffikultajiet, dak il-basket huwa għajxin ta' ħajja. Familji xi kultant imorru jistennew barra mill-parroċċi fejn jitqassam l-ikel saħansitra mis-6 ta' filgħodu minkejja li l-ikel jibda jitqassam għal ħabta tad-9 ta' filgħodu. Huma persuni li jaqgħu taħt il-minimum wage jew għandhom jirċievu assistenza soċjali. Din l-iskema li fuqha jiddependu mal-25,000 familja mistennija tispiċċa fl-2013 u se issa ħadd għadu ma jaf jekk din l-iskema u ser titkompla. S'issa m'hemmx garanzija. Fl-istess ħin li kien qed jitqassam l-ikel b'xejn lill-familji l-aktar fil-bżonn, fuq One Radio id-deputat nazzjonalista Joe Falzon qal li f'pajjiżna hawn il-faqar għax hemm min irid joqgħod isifer.